Imniedi uffiċjalment il-fond ta' finanzjament blisem Rock in Malta, skema illi għandha lan li tipprovdi appoġġ finanzjarju lill-artisti, lill-organizzaturi tal-kunċerti u lill-producers fix-xena tal-mużika rock, inkluż il-ġeneri differenti tagħha. Matul is-snin Rock in Malta sar suċċess kbir fost l-organizzaturi u l-produtturi lokali u faċilita kunċerti li fihom kien hemm talent lokali kif ukoll artisti internazzjonali rinomati. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara esprima l-entużjażmu tiegħu għal din l-inizjattiva minħabba li tippermettilhom jesploraw linja mużikali differenti u tagħti opportunità ta' deb lill-artisti lokali biex juru x-xogħol eċċezzjonali tagħhom. Fil-waqt li l-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Francis Aġus, stqar li l-popolarità tal-mużika rock f'Malta hija evidenti permezz tal-avvenimenti li jsiru kif rajna matul din is-sena. L-allokazzjoni għal Rock in Malta hija ta' 300,000 euro.